Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo kien skomdu ħafna meta mistoqsi dwar il-fatt li Jason Azzopardi diġà beda jaħdem fuq il-kostitwenza tad-9 distrett elettorali li ma distrett jikkontesta u normalment ikun elett fuqu Arrigo nnifsu. Robert Arrigo iħuf waraħ il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech staqsejnieh jikkonferma l-approvazzjoni ta' Jason Azzopardi bħala kandidat fuq id-9 distrett elettorali. Iżda bajnejn Robert Arrigo imwaħlin fuqu daqstajra tal-priża, Grech ma kienx komdu jgħid li lil Jason Azzopardi tawh il-konferma li jismu ser ikun imniżżel mal-lista ta' kandidati fuq id-9 distrett. Rajt hawnhekk anke kien hawn il-Viċi Kap Robert Arrigo miegħek. Tikkonferma li Jason Azzopardi ġie approvat biex jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss fuq id-9 distrett? Jason Azzopardi bħal kull deputat ieħor kellu l-fakultà li jażel l-ewwel distrett. It-tieni distretti għadhom mhuwiex approvat l-ebda kandidat. Il-kontestazzjoni ta' Jason Azzopardi fuq id-9 distrett meqjus bħala l-Old Guard Nazzjonalista u bl-avukat ġewġirjo wkoll imbuttat mill-Partit fuq dan id-distrett, id-destin ta' Robert Arrigo bħala membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qabad jitried sew. Dan hekk kif hu bħala alleat ta' Adrian Delia jew id-deputat Cristi De Bono jinsabu fil-periklu li ma jkunux eletti. Hekk kif dorna biex nieħdu r-reazzjoni ta' Robert Arrigo, Bernard Grech libes il-maskla u lebbet lem. Barrigo jispiċċa waħdu mal-medja, evidentament mifxul. Fil-waqt li għal-bidu ipprova ma jweġibx meta mafus spiċċa stqar li għadu mhux evidenti li Jason Azzopardi qed jaħdem fuq id-distrett tiegħu. Mistoqsija l-Onorevoli Arrigo, x'inhi r-reazzjoni tiegħek għal fatt li Jason Azzopardi diġà evidentament beda jaħdem fuq id-9 distrett? Jina ħsib li ħassaqsini fuq id-dokument li għamilna. Jiena l-ġurnalist qed insaqsik il-mistoqsija. X'inhi r-reazzjoni tiegħek għal fatt li huwa evidenti li Jason Azzopardi diġà beda jaħdem mal-kostitwenti ta' 9 distrett? L-evidenti mhijiex. Dan għalkemm kien Jason Azzopardi stess li kkonferma b'kitba fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook li diġà beda bil-ħidma tiegħu fid-9 distrett. Bl-iskumdità evidenti ma' kull kelma li jlissen bħal donnu qed jipprova jikkonvinċi lilu nnifsu, Arrigo qalilna li mal-ġurnalista One News qatt ma jkun skomdu. Skomdu għadim din mistoqsija, Dr. Onorevoli Arrigo. Miegħek qatt minn skomdu.